Lodwa tajba lilkom li qegħdin seguna, merħba. Ħalli nibdew din il-Polza tal-Għażla tal-Year 1, nagħmlu mument xkejken ta' talb fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Nirringrazzjawk mulej ta' dak kollu li qiegħed tagħmel magħna. Anka kif illum nisimgħu fl-Evanġelju skont San Ġwan, Ġesu jgħidilna jiena u l-ħobs tal-ħajja. Ekku ejjew nieqfu wkoll naħsbu li hekk il-mulej li jħobbna, il-mulej dejjem preżenti biex aħna niftħu qalbna għall-imħabba tiegħu. Hija fil-libertà tagħna li Alla jagħtina din il-libertà biex niftħu mal-qalb tagħna u għalhekk hekk niġbru s-sentimenti kollha, nirringrazzjaw u nofruhom lill-mulej, nirringrazzjawh ta' dak kollu li qiegħed jagħmel magħna. Komplu nitwalbuh il-qawwa u d-den fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna bħalma naffir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzi. Nilqawkom għal din il-polza tal-ewwel sena primarja Subien. Ħantikom daqsxejn informazzjoni rigward is-sistema ġdida li bdejna bħalissa bit-token numbers. Dalwaqt intellaw il-grafika. Grazzi. Mela hekk kif qegħdin taraw il-lista meta tellajna l-lista ta' parċipanti ħajkolkom it-token number, l-index, l-isem u jekk ikun hemm ukoll l-ħawa li qed japplikaw fl-istess sena. Mela din is-sena kull applikant se jkollu t-token number li huwa assenjat ma' tifel tiegħu, it-token se jkun in-numru li se jittella mill-urna. Sa tal-waqt meta nagħmlu in-numru ġol urna ħajitla in-numru li se jittella huwa abbinat mal-isem, il-kunjom u n-numru tal-applikazzjoni. Din l-informazzjoni ġifieri token number, in-numru tal-applikazzjoni, l-isem u l-kunjom ħatinsab fuq il-lista tal-Polza tal-Għażla li dik tkunu tistgħu tarawha fuq il-website fis-sezzjoni Iskejjel tal-Knisja. Mela, issa ħantikom daqsxejn spjegazzjoni żgħira xi tibdil li jkun sar. Mela, applikanti minn tal-ewwel kriterju tal-impjegati għandna 26 l-applikant li waqgħu it-tielet kriterju ġifieri ma ħadu sem fil-polza ta' parċipazzjoni. Għandna żewġ applikanti tal-impjegati li kienu xtaqu li jkomplu ma tat-tielet kriterju. Applikant li kellu żewġ kriterji tal-impjegati u ta' skola bla kontinwità li waqgħu it-tieni kriterju. 80 l-applikant bil-kriterju tal-aħwa li waqgħu it-tielet kriterju. 11 l-applikant bil-kriterju tal-aħwa li żammew it-tielet kriterju. 3 applikanti bil-kriterju tal-aħwa li żammew iż-żewġ kriterji li huwa t-tieni kriterju ta' skola bla kontinwità li se jipparteċipaw fil-polza tal-lum. 10 l-applikanti bil-kriterju tal-aħwa li waqgħu it-tieni kriterju ta' skola bla kontinwità. Kellna 5 l-applikanti li applikaw ma tat-tielet kriterju l-1H 1C li huwa l-kriterju tal-aħwa fejn ma jkunux applikaw fi żmien stipulat li r-regolament jihom il-ġibilità li applikaw waqgħu it-tielet kriterju u għandna applikant bil-kriterju 1H 1C li waqgħu t-tielet kriterju. Għalhekk it-total ta' postijiet okkupati huma ta' 134. Eligibbli li li parteċipaw fil-polza tal-lum tal-iskola bla kontinwità għandna 47, impjegati minn ta' skejjel oħra għandna 13 l-applikant u parteċipaw l-ewwel 83 post
plus li konna zidna postijiet oħra li publikajna fuq il-regolamenti. Skużawni, fuq il-lista tal-Polza tal-Għażla tal-lum. Għalhekk it-total, skużawni, it-total li ħajipparteċipaw ma tal-lum huwa ta' 151 post. Għandna żewġ postijiet riservati bil-kriterju tal-għawa. Mela, issa ħanibdew bil-polza żgħira, kellna polza tal-Year 1 bniet li din kienet applikat ma tal-ewwel kriterju, però mal xi raġuni ma kienx daħlet fis-sistema ma tat-tielet kriterju meta kellna l-polza ta' parċipazzjoni fl-14 ta' April. Għalhekk issa ħanibdew b'dik il-polza żgħira. Mela l-ewwel se ntellaw il-hundreds, ġifieri kellna di l-applikanta kellna 279 applikanta bħala total, ġifieri bħala 100 se jkollna mid-0, il-1 u t-2s. Number Iva, niftuhom kollha. Dak huwa number 0 ovvjament. Ma telax. U number 1 li ma telax biex naraw li koll in-numri kollha qegħdin. Issa ntellaw. Lura xi ħadd se jkun 200 xi ħaġa. Sanna mid-0 sa 9. Huwa 6, mela 2, 6, issa mbagħad xi ħaġa oħra iktar tard. Dawn biex niċċekkjaw li n-numri huma kollha hemmhekk għall-affarijiet tagħkom, dan huwa 7 li biex nindunaw m'għandniex bżonnu. Dan huwa number 3 li wkoll m'għandniex ħtieġa tiegħu. Number 2 m'għandniex ħtieġa tiegħu. Id-0 li m'għandniex ħtieġa tiegħu. Il-5 li wkoll m'għandniex ħtieġa tiegħu imma biex għall-completion tal-affarijiet. Number 1 li kif m'għandniex ħtieġa tiegħu. Number 4. Mid-0 sal-7, timam. Xina l-ewwel mid-0 sal-9. Għax huma l-ammonti mhux iktar minn 270. Allura nagħmel kjarifika. Lissa sa jitla it-tielet wieħed mela saħas issa għandna 260 u għandna tħajdilna
64. Mela dak huwa 264. Dak il-264 huwa qed il-komplut. Issa biex aħna intom tkunu tafu li niġġieraw san-9 ġielhom kollha. Għandna 9 għandna mhux ħtieġa tiegħu. Għandna 0 li wkoll m'għandniex ħtieġa tiegħu. Għandna l-5 li m'għandniex ħtieġa tiegħu. Għandna l-1 li wkoll m'għandniex ħtieġa tiegħu. Il-3 li m'għandniex ħtieġa tiegħu f'dan il-każ. Il-8 li wkoll m'għandniex ħtieġa tiegħu. Il-2 li wkoll f'dan il-każ m'għandniex ħtieġa tiegħu. Il-6 li m'għandniex ħtieġa tiegħu. Is-7 li wkoll m'għandniex ħtieġa tiegħu biex intom tistgħu taraw bħala n-numri kompluti. Mela allura n-numru huwa 265. Nibdew il-Polza tal-ewwel sena primarja Subien numri. النمر wieħed wieħed. ثلاثة 83 109 109 89 89 100
56 56 number 1 62 62 96 96 22 22 numero 9 number 9 88 88 ما لسه صرنا نرجع ما يدومش نقراهم ما الأول 12 ورا كل 12 صار نرجع نقراهم ملا 58 number 1 الأول ويحد جفيري 77 83 109 89 number 1 62 96 22 number 9 88 هنبدو أعطيني 12 مش سهلة ملا 87 87 35 35 122 1 2 2 150 150 104 104 ملا خلي اشوف اللي مشت نستمع عم تبنتها 46 46 46 سكوزانيش ما كنتش قيت ملا 46 46 29 29 102 102 70 70 21 21 133 133 86 86 ما لسه 2 12 لسه نرجع نقراهم في التلهيمين
ملا التين 12 87 35 122 150 104 46 29 102 70 21 133 86. Grazzi. Naddu għattilet 12. Mela 95 95 142 142 64 64 100 100 74 74 41 41 النمرو 6 6 111 111 36 36 59 59 116 116 146 146 Sakemm nerġgħu nivverifikaw dawn it-tielet set ta' 12 ħalissa nerġgħu naqrawhom jkun hawn il-notar li jkun jagħti verifika. Mela se naqraw it-tielet set, is-set li fir-reġija. Grazzi. Mela 95 142 64 100 74 41 6 111 36 59 116 146 ħanaddu, grazzi, ħanaddu għal-raba set. Mela, 135 135 57 57 28 28 105 105 145 145 146
50 50 94 94 17 17 99 99 144 144 124 124 40 40 mela issa ħanerġgħu nivverifikaw dan is-sett ieħor ta' 12 sakemm imbagħad nerġgħu naraw fuq il-grafika in-numri u nerġgħu naqrawha. One 35 57 28 105 145 50 94 17 99 144 124 40 Grazzi, se ngħaddu għal ħames sett 115 115 110 110 38 38 18 18 107 107 136 136 130 130 126 126 65 65 103 103 137 137 120 120 ħanaqraw sakemm nerġgħu nivverifikaw dawn
115 110 38 18 107 136 130 126 65 103 137 120. Grazzi, ħanaddu għad settiħor ta' 12. Ġifiri dan it-titkelmu r-rank 61. Mela, il-numru huwa 147 147. 16 55 55 79 73 141 82 51 15 15 2 number 2 number 4 30 u għed ħanelġaw naqraw dan is-set mill-61 sa 72 bħala ranking qed nitkellmu fil-inta meta ħataraw il-grafika l-aħmar huwa ir-ranking u n-numru li ħanaqra huwa n-numru li it-token number li tala. Jien ħanaqra it-token number 147 16 55 79 73 141 82 51 15 number 2 number 4 number 30. Ħanaddu issa għal settiħor ta' 12. Mela, skużani, 134 134 number 7 93 71 68 79
132 132 75 75 114 114 34 34 119 119 113 113 5 number 5 سكن verifikaw biex naqraw dawn it-tieni dan is-set ta' 12 oħra. One, 3, 4, number 7, 93, 71, 68, 132, 75, 114, 34, 119, 113, number 5. Issa se ngħaddu għal set ieħor ta' 12. 48, 48. Mija 28 128 61 61 138 138 66 66 149 149 143 143 23 23 92 92 148 148 85 85 117 117 taħan issa ħallu nerġaw nivverifikaw biex naddu dan is-set ieħor ta' 12.
Setta 12, 48, 128, 61, 138, 66, 149, 143, 23, 92, 148, 85, 117. Grazzi. Mela ħanaddu sattiħor 32, 32. Number 8, 8. Ashrin, 20. Mia utnash, 112. Tlita u 50, 53. Seba u design, 97. Tlita u 30, 33. Mia, 31, 131. Mia, 29, 129. Disa u 60, 69. Sittin, 60. Tlita, number 3. Issa. Għanġu verifikaw. Number 8, 20, 112, 53, 97, 33, 131, 129, 69, 60, number 3. Saħnaddu asset iħor ta' 12, 8 u design, 98. Hamsa u 40, 45. Wieħed u 80, 81. Tminja u 70, 78. Hamsa u 20, 25. Tnax, 12. Mija 25, 1 to 5.
91 91 42 42 139 139 108 108 123 123 dan huwa settieħor għandhom nivverifikaw biex imbagħad li nassaj naqra il-numri li telaw. 98 45 81 78 25 12 125 91 42 139 108 123 Grazzi, ħanaddu għal set iħor ta' 12 80 80 84 84 118 118 39 39 76 76 24 24 101 101 10 10 52 52 140 140 127 127 14 14 issa nerġgħu naqraw biex nivverifikaw dawn in-numri naqraw minn rank 121 sa 132 bħala rank. Ovvjament il-rank huma dawk il-figuri ħamar u ħanaqra taħdejhom. 80 84 118 39 76 24 101 10 52 140 127 number 14 Si, mela ħanaddu għal 12 oħra 49 49 67 67
44 151 151 106 106 43 43 31 31 11 11 design 90 47 47 63 63 37 37 وقت هنقراو dan is-setti ħar ta' 12 Skan nivverifikaw il-ranking ikunu dak il-numri ħamar u jiena ħanaqra il-numri taħdejhom dak li tellajna 49 67 44 151 106 43 31 11 90 47 63 37 Issa se ngħaddu għal sett ieħor jekk nfadlilna mela. Issa għandna 72 72 54 54 121 1 to 1 26 26 19 19 27 27 13 13 dak huma l-aħħar dak huwa l-aħħar sett hawnhekk qed nitkellmu sal-ranking 151 mela jiena kif skemmejna l-numri ħamar huma r-ranking jiena se naqra taħdejhom 11 9 sorry, 11, 90, 47, 63, 37, 72, 54, 1 to 1, 26, 19, 27, 13. Grazie ħafna. L-applikazzjoni minn tal-impjegat minn
reġistrazzjoni konna pubblikajna li l-ewwel 83 post imbagħad tlajna 88 post kif konna spjegajna meta tellajna l-lista ipparteċipa l-Polza tal-Għażla għalhekk tlajna għat-total ta' 51 post. Skont il-ranking li talaw illum l-applikanti dak se jintużaw biex nużawha mal-reġistrazzjoni tal-iskola li se ssir il-ħamis fis-7 ta' Mejju u tibda fid-9. Iktar informazzjoni min-naħa tagħna tintbagħat via email fejn jkollkom l-informazzjoni kollha, fejn jkollkom tintbagħtu su email qabel meta tagħmlu reġistrazzjoni fejn jkollkom l-informazzjoni tal-istudenti tal-tfal tagħkom, il-numru tal-applikazzjoni, il-ranking li tela, l-email tagħkom, il-numru tal-mobiles fejn ikun hemmhekk se tiverifikaw jekk hemmx korretti jew kellha kemm xi ġustamenti li jridu nagħmlu min-naħa tagħna. U wkoll se jkollkom il-listi tal-iskejjel bid-disponibilità ta' kull skola wara nkunu naqqasna dak li ħadu posthom tal-ewwel kriterju. Kollox min-naħa tiegħek. Grazzi ħafna